Tajb, ġili naraw nies ikunu iffissati jew ossessjonati fuq xi ħaġa u tajt marelli biex jaslu biex jagħmlu dak l-affarijiet kollha. U tgħid dak li qegħdin jagħmlu ma fih ebda importanza. Aħna Kristjani għandna elf raġuni għalfejn għandna nkunu imħeġġa u żelużi, il-kelma propja li tuża l-Iskrittura żelu. Meta l-aħħar ismajta dil-kelma, forsi ilek ħafna. Fuq hekk ħanitkellmu dal-għodu. Il-żelu tal-Kristjan meta aħna nkunu entużjasti għal Alla. Hemm ċerta entużjażmu, ċertu spiritu ferfitu, mqajmin fuq tagħna. Li għandna ċerta enerġija mhux bi spiritu kajman jew b'nofs kedda, imma b'enerġija lesti li aħna inservu lill-Alla u Salvatur tagħna. ċoħin li insibu motiv, insibu raġuni qawwija għala għandu jkollna dan iż-żelu u anke immantnuh. Li ġilli tara Kristjani li llum tarahom mixgħawlin, imkebsa, enerġetiċi, imbagħad meta tarġiltaq magħhom ikunu niżlu fil-wiet ta' dwejja u tilfu pjuttost il-viżjoni tagħhom. Kristjan huwa msejjaħ biex tant ikun ferħan u ħieni f'Alla tiegħu illi dan jirrifletti fil-ħsibijiet tiegħu u allura wkoll fl-azzjonijiet u fid-diskors tiegħu minn ġurnata għall-oħra. Il-ħeġġa, iż-żelu. Sidna Ġesu Kristu nnifsu meta beda il-ministeru tiegħu u għadda jagħmel it-tajjeb u jfejjaq in-nies u jgħallem. Il-ministeru tiegħu tant ħadu bil-ħeġġa, tant daħal fl-ispirtu tiegħu illi darba minnhom skont Mark kapitlu 3 jgħidilna illi l-ġema tan-nies reġgħet inġemet hekk li ma kinux lanqas jistgħu jieklu l-ħobż. Ġesu u d-dixxipli lanqas kien fadlilhom ċans jew l-opportunità li jitrejqu tant kienu involuti, tant kienu mixħuta, tant kienu dedikati għax-xogħol tal-ministeru. U meta ħbiebu semgħu dan, ħarġu biex iżommu għax qalu ħass moħħu. X'akkuża ħierġa mill-injoranza. Imma naraw il-żelu ta' Ġesu li tant kien evidenti illi anke ħbiebu qalu illi qed jiġġennen. U forsi għalhekk aħna nżommu lilna nfusna daqsxejn low key il għaliex nibżgħu illi nollu rjusna l fuq hekk li nkunu differenti minn ħadd ieħor. Ma rridux, in-natura tagħna tgħidilna inħeba fil-folla. Inħeba. Poġġix lek innifsek fir-riskju. Tajjeb dik hija s-sentimenti tagħna. Ġesu ma bażax illi bżelu kbir, però kien akkużat allura illi qiegħed jiġġennen. U l-istess naraw l-Apostlu Pawlu illi kellu l-Ispirtu ta' Kristu u allura qiegħda l-appostolat tiegħu tant u tant tajjeb. Lill-Korintini fakkarhom jgħidilhom jekk aħna barra minn sensina dan huwa għal Alla u jekk aħna f'sensina huwa għalikom. Pawlu wkoll kultant ħanejdu hekk fl-opinjoni u fil-fema tan-nies, fil-fema pubblika kien li kien qiegħed jesaġera, kien qiegħed jieħu xogħlu tant dedikazzjoni żejda. U allura kien jidher li qiegħed jaġixxi b'mod anormali. U għabek fis-sirien jgħidilna jekk aħna barra minn sensina dan huwa għal Alla. Il-rispons tiegħu, il-tweġiba tiegħu għal grazzja tal-Alla li Alla oġbu illi minn persekutur jagħmlu predikatur, minn midaj jagħmlu qaddis, Pawlu sab dan l-inċentiv trement sabiex
jaqdi lill-Alla kif jixraq, u ċoe b'entużjażmu. B'entużjażmu. Mhux b'nofs kedda. Irridu però nifhmu illi anke jekk inħarsu madwarna, anke jekk naqraw l-istorja x'ġara, naraw illi l-bniedem kapaċi ikun żelus però b'mod ignorant. U żelu motivat mill-ignoranza dak huwa ħażin, il-Bibja tikkundannah. Però Pawlu nnifsu jitkellem dwar il-lut ta' żmien u l-lut kontemporanji, nafu kemm kienu reliġjużi ħafna minnhom u kemm xtaqu li jobdu lill-Alla u li jonoraw il-Alla. Pawlu però jgħid hekk dwaru fir-Rumani 10. Jgħid jiena nixdilhom, nista' ngħid dwarhom li huma għandhom żelu għal Alla. Pawlu qed jemmettija. Anke llum il-ġurnata l-lut konservattivi jekk tmur tara kemm huma super reliġjużi. Għandhom żelu għal Alla imma mhux skont it-tarif. La darba huma ma jafux dwar il-ġustizzja ta' Alla u jfittxu jistabbilixxu l-ġustizzja tagħhom stess, ma sottomettewx ruhom għall-ġustizzja ta' Alla. X'kien qed jiġri? Alla bagħat il-Messija tiegħu, Ġesu ġie imwarrab mill-lut. Ma għarfuhx, ma ridux jammettu illi huwa il-Messija imwiet, u allura fejn setgħu jsiru sewwa Alla permezz tal-fidi tagħhom fih, peress li warbuh kienu qegħdin ifittxu li jsiru sewwa Alla bl-opri tagħhom. Pawlu qal dan iż-żelu, dat tip ta' żelu huwa żelu żbaljat. Żelu żbaljat illi lilna inikkitna aktar u aktar meta naraw nies illi għandhom ċerta dedikazzjoni għal reliġjon tagħhom. Però huwa żelu mingħajr tarif. It-tarif minn fejn irridu nġibuh mill-Iskrittura. Jekk aħna nkunu entużjasti mħeġġin, trid tkun l-Iskrittura illi ħanidu hekk timbuttana l qudiem, hekk kif aħna nirċevuha, hekk kif aħna nifhmu l-fehma tagħha, hemm hekk iva illi għandna r-raġuni solida il-għala għandna nkunu mixewlin fl-ispirtu għal Alla. Għal darb'oħra tħares madwarek u tara anke żelu fanatiku. Żelu ignorant illi l-bniedem qatt ma ra, qatt ma ttestja, qatt ma ra u qiegħed jaġixxi skont ir-rieda tal-Alla, meta jmur imbagħad jerġa' aktar l-qudiem, dak ikun żelu fanatiku. Żelu fanatiku li narawh fil-persekuzzjoni ta' ħafna Kristjani li ġraw matul is-sekli. Naħseb jien l-għażet wieħed notorju fosthom kien Sawl ta' Tarsu. Wieħed minn dawk il-Farizej u x'vera mrobbi f'reliġjożità stretta li ma setax iġerraħ l-idea li Ġesu ta' Nażaret il-mislub fuq il-Golgota kien il-Messija. U allura biż-żelu fanatiku tiegħu tant ħajdu hekk qabeż il-linja li ma kienx kuntent illi jixħet il-ħabs Kristjani f'Ġerusalem imma saħansitra ma rikkaċċjahom barra minn pajjiżu. Fil-Filippinu stess jammetti jgħid fiż-żelu jiena kont nippersegwita lill-Knisja, però kien żelu għami. Żelu għami li hija l-ar ħaġa u naħseb jiena hija xi ħaġa mistkerħa meta inti għax flok ġid qed tagħmel il-ħsara. Dana Sawl ta' Tarsu illi kien jaf x'huma l-kmandamenti u qed minnhom kien la toqtolx, biż-żelu għami tiegħu kien qed joqtol u ma kienx qed jirrealizza l-iżball kbir tiegħu. Ġesu nnifsu għallinna minn qabel illi kienet se tinħoloq dis-sitwazzjoni fejn kellek nies illi kienu se jieħduha kontra d-dixxipli ta' Ġesu. Għallilhom ikaċċukom is-sinagogi, iva jasal il-waqt illi kull min joqtolkom jaħseb illi qiegħed jaqdi lill-Alla u dal-ħwejġ jagħmlulkom isimgħuha għax ma jafux la lill-missieri u lanqas lili. Min jasal biex jagħmel dak l-affarijiet ta' inkwiżizzjoni pereżempju illi damet sejra sekli twal. Sekli twal. Mhux xi perjodu qasir u nistgħu ngħidu
żball ċkejken il nistgħu nagħlqu għajnejna għalih. Ma sekli twal ta' persekuzzjoni, ta' qtil, ta' konfiska ta' proprjetà, ta' tortura, ta' sofferenza, ta' ħabs f'isem Kristu. Dak huwa żelu fanatiku illi iddejjaqna u rridu allura nieħdu l-lezzjoni aħna nfusna illi jekk aħna għandna missjoni, dil-missjoni rridu nwettquha bl-imħabba, bil-modrija, bil-kumpassjoni lejn nies. U ż-żelu tagħna għandu jkun dejjem mixgħol skont il-kelma ta' Alla. Altrimenti jkun żelu superstizzjuż. Żelu superstizzjuż komuni ħafna f'Malta, f'essib nies illi la tagħmlu hekk, ħajkomplu jagħmlu hekk mingħajr qatt ma jsaqsu humiex qegħdin jagħmlu sewwa jew le. Jaqdu lill-diversità ta' qaddisin, jitolbu lill-anġli qatt ma jgħaddilhom moħħhom dan qed nagħmlu. Huwa tajjeb, huwa bibliku. U allura jaqgħu f'din it-trappola, f'din il-nasba ta' żelu superstizzjuż. Bħalma kienu n-nies fi żmien Elija illi apparti li kienu jaqdu lil Jahweh Alla veru u kienu jafu li huwa Alla veru u li kien hu li ħareġhom mill-art tal-Eġittu biex jagħtihom l-art tal-Kanan bħala wirt tagħhom, tajjeb iddakru minn diversi reliġjonijiet ta' ġnus pagani ta' madwarhom u bdew jaqdu lil Baal u lil Ashterot u Elija meta ġemagħhom fuq il-muntanja tal-Karmel għallhom kemm se ddumu beħaltejn. Kemm se ddumu qiskom ċaqlembuta. Jekk il-mulew Alla għaqdu lilu, però jekk Baal u Alla għaqdu lilu. Dan huwa żelu superstizzjuż ta' nies illi fl-injoranza tagħhom liġi għal idejhom jagħmluh. Żelu superstizzjuż. Għal darb'oħra nistgħu nsemmu l-każ tal-Apostlu Pawlu fejn jitkellem dwaru nnifsu fil-Galatin 1:13. Jgħid intom smajtu x'kienet fl-imod l-imġiba tiegħi fir-reliġjon tal-Lut. Kif kont nippersegwi ta' blaqies il-Knisja tal-Alla u nħarbata u kont imxejt il-qudiem fir-reliġjon tal-Lut u dik il-problema li kien fir-reliġjon tal-Lut. Reliġjon ġudajistika illi ma n-nies kienu qegħdin jaħsbu li jistgħu jisalvaw bil-mertu tagħhom, bl-opri tagħhom. Pawl qed jgħid hawnhekk jiena mxejt il-qudiem fir-reġjun tal-Lut aktar minn ħafna tampari fost ġensi billi kont imħeġġeġ għall-aħħar. Il-kelma propja kont żelus. Super żelus jgħid. Għat-tagħlim ta' missirieti hemm l-iżball. Illi kien żelus, però kien żelus għal ħaġa illi ma tiswa xejn. Kien żelus għat-tradizzjonijiet tal-antenati tiegħu. Ħaġa għadha tiġri sal-lum komuni ħafna, dak li jkun jinserta li twielet trabba f'din ċerta kultura, f'din ċerta reliġjon, jinqabad fija u iva kapaċi jkun iddedikat għalija, però x'iswielu l-bniedem. Meta huwa entużjast għal xi ħaġa illi prattikament ma tiswa xejn, anzi se tkun il-dannu tiegħu. Hemm ukoll żelu reliġjuż egoist. Din ukoll huwa komuni ħafna fejn għandek nies illi huma imħeġġin però l-iskop tagħhom fl-aħħar mill-aħħar huwa biex jiġbdu n-nies għal magħhom. Nispera li ħadd minna ma għandu din l-aġenda f'moħħu. L-aġenda tagħna, il-missjoni tagħna hija li niġbdu lin-nies u nippreżentawhom quddiem Ġesu Kristu biex jarfu lilu u jservu lilu. Jekk huma jogħġobhom li jingħaqdu magħna fix-xirka fil-komunità tagħna, tajjeb nilqawhom. Però il-missjoni tagħna mhijiex li nkabbru il-ġema tagħna as such. Hija aktarx l-isem ta' Kristu ikun imwassal lin-nies ħalli jarfu fih l-uniku tama tagħhom għas-salvazzjoni. Però Pawlu wkoll bħala apostlu sa darba
kellu jħabbat wiċċu ma' nies li kienu qegħdin jippruvaw ngħidu hekk iħarbtulu xogħlu. Tajjeb bħal meta mar fil-Galazja stabbilixxa diversi knejjes fil-bliet differenti, tajjeb il-Lut imbagħad marru warajh u ppruvaw ħarbtulu xogħlu. Pruvaw waqqgħu l-awtorità tiegħu jixtħuh f'del l-ikraħ u wkoll awġu l-Evanġelju tal-Grazzja tal-Alla. Meta lill-Kristjani mirbuħa mill-Apostlu Pawlu bdew jgħidulhom mhux bil-grazzja biss, imma wkoll biċ-ċirkonċiżjoni billi tosservaw il-liġi ta' Mosè tistgħu tkunu salvati. U allura l-Apostlu Pawlu jgħid dwarhom fil-Galatin 4 vers 17, dawn huma żelużi biex jirbħukom għal magħhom. Għal darb'oħra l-idea ta' żelu ta' ħeġġa għaliex biex joqogħdu jaqgħu minn posthom u jsifru jmorru f'dal-bliet bħalli kieku wara l-Apostlu Pawlu biex ħarbtulu xogħlu hemm ċerta dedikazzjoni x'vera. Dawn ma żelużi biex jirbħukom għal magħhom, mhux bi skop tajjeb. Iżda jixtiequ biex jaljenawkom minna sabiex tkunu żelużi għalihom. Naħseb jiena l-eżempju famuż illum il-ġurnata fis-soċjetà tagħna ta' żelu reliġjuż egoist tajdu li intom huma x-xhieda ta' Ġehovah. Illi jagħmlu minn kollox, jagħmlu ħafna sakrifiċċji, flok ma jqogħdu d-dar jaraw it-television jew jagħmlu xi ħaġa oħra, jew jħabbtu l-bibien il-ħin kollu appuntu għax jridu jkabbru l-organizzazzjoni tagħhom. U waħda mill-prinċipji fundamentali tar-reliġjon tagħhom hija illi jekk ma tkunx membru fil-Watchtower Society ma tistax tkun salvat. Hemmhekk biss tinkixef l-aġenda perversa tagħhom. Pawlu jgħid aħna ma nxandrux li nfusna imma lil-mulej Ġesu, imma lil Ġesu bħala l-mulej u aħna nfusna maħna xejn ħlief għaddejja għal Ġesu. U hemmhekk għandha tkun il-ġibda tagħna, l-inċentiv tagħna biex aħna nirbħu lil ħadd ieħor. Iż-żelu ġenwin finalment. Wara li warrabna diversi tipi ta' żelu inaċċettabbli, żelu żbaljat, żelu li waħirex mill-ignoranza tal-bniedem, tajjeb, ħanitkellmu fuq żelu ġenwin. Żelu illi l-Bibja tirrikmandah dak il-virtu illi wassalna biex nesprimu interess sinċir l-ewwel ħaġa. L-interess tagħna fil-fidi tagħna huwa wieħed sinċir. Huwa wieħed mhux għax ħanaqla jew se niggwadanja xi ħaġa jien, huwa fis-sinċerità għal Alla. Huwa interess sinċir u mimli mħabba għal glorja ta' Alla. Kristjan żelus irid illi Alla jkun imsebbaħ. Ħalli jiċkienu lest bħal Ġwanni il-Battista jgħid Ġesu jeħtieġ jikber u jien jeħtieġli li nonqos. Kristjan żelus lest li ma jkun xejn bla isem mhux magħruf imbasta sidu u s-Salvatur tiegħu huwa magħruf fost is-soċjetà tiegħu. U allura iż-żelu ġenwin jintwera fl-avvanz tal-Evanġelju. Kristjan żelus jagħmel minn kollox, isib il-ħin, ifittex, jitlob u jinterċidi mal-Alla għal salvazzjoni tal-erwieħ. Hemm lan huwa tajjeb, huwa għan tajjeb. Bibja tajt mi jirbaħ l-erwieħ huwa deni, huwa għaqli. Il-għan tagħna fil-entużjażmu li aħna nuru għandu jkun għal glorja ta' Alla u ta' Alla waħdu. Galatin 4 vers 18 Pawlu jerġa' jsemmi iż-żelu darba żelu tajjeb. Huwa tajjeb. Huwa tajjeb li nitħeġġu dejjem jew nkunu żelużi dejjem għal ġid. Smajtuha? Iż-żelu għandu jkun għal ġid u mhux biss meta nkun magħkom. Ġifieri iż-żelu illi huwa
milquh quddiem Alla. Huwa żelu kompost minn tarif Bibliku l-ewwel ħaġa. Ma jistax tkun żelus jekk inti ignorant x'hemm fl-Iskrittura. Aktar ma ssir taf il-kontenut tal-Iskrittura, aktar qalbek se titħeġġeġ, se titqanqal, se ssib raġuni biex inti tagħmel l-almu tiegħek tkun dedikat għas-saltna tal-Alla. Mela, tarif Bibliku fida qawwija mhux biss li tikseb it-tarif. It-tarif huwa tajjeb u bażiku. Imma x'qed tagħmel b'dak it-tarif? Qiegħed tfittex li tapplikah, qiegħed tfittex li tħaddmu, fil-ħati qed tfittex li dak it-tarif inti tirrispondi għalih sabiex il-fidi tiegħek l-afdar tiegħek f'Alla ikun wieħed bħal ta' tfal ċkejknin, bħal ma tifel ċkejken jafda f'missieru. Żelu li huwa aċċettabbli għal Alla huwa żelu illi m'hemm ebda interess personali, narġa' ngħid, m'hemm ebda interess personali. U allura il-Kristjan żelus jasal biex jiċċħad lihu nnifsu. Għal darb'oħra nifhmu kemm hija bażika dik il-ħaġa li Sidna Ġesu dejjem irrepeta kważi aktar minn kull ħaġa oħra. Illi jekk xi ħadd li tiġi warajja ħajjiġħad lihu nnifsu. L-ewwel ħaġa ma tistax tkun żelus għas-saltna tal-Alla għall-isem ta' Kristu meta inti għadek tant iffissat fuq innifsek. Tant miġbur fik innifsek illi għalik id-dinja hija int fiċ-ċentru u ċ-ċirkonferenza. Le. Kristjan żelus jaraf jiġħad lihu nnifsu, jaraf ukoll jissapporti bil-paċenzja, illa ħajsib l-oppożizzjoni, se jsib min mhux ħajfhmu, se jsib min jikkritikah anke fiż-żelu tiegħu. U allura ikun lest li jistinka mhux bħalli kieku sploda murtal jew nfaqad bużżieqa għal ftit imma kostantement minn ġimgħa għall-oħra mixawl għal sidu. Ejjew mela naraw x'inhuma l-motivi bażiċi, x'inhuma l-motivi biex aħna nsiru ta' bilħaq żelużi. Okay, forsi xi wħud minna għandhom bżonn jagħtu każ xtejt fl-Iskrittura stembaħ inti intriqed. U minn belli mwiet u jdawlek Kristu. Allora jinsab ħajdwek fil-qieħ. Rieqed meta suppost huwa mqajjem. Forsi xi wħud minna huwa mqajmin jafu x'inhu d-dover tagħhom però mhumiex jagħmluh. U forsi xi wħud minna wkoll għandhom ċerta żelu illi jixtiequ li iżiduh, ikattruh għall-glorja tal-Alla. X'inhuma l-motivi allura? L-ewwel ħaġa, l-iżgħat ħaġa bażika. Alla jikmandah iż-żelu minna. Alla jridna nkunu żelużi. Alla ma jridniex sempliċement ikunu nies li nokkupaw siġġu u l-bqija tal-ġimgħa bħalli kieku ma ħadd ma jaraf, ħadd ma jinduna x'aħna u x'maħniex. Ħuġġieġa tixel kostantement. Ġesu innifsu minn fuq fom Ġesu Kristu għandna dal-kliem lil dawk kollha jiena nħobb jiena nċanfarhom u niddixxiplinhom. Kun żelus mela u indem. U għak rridu nibdew. Jekk aħna il-ħajja Kristjana tagħna hija pjuttost kajmana, pjuttost rieda, pjuttost ineffettiva, rridu l-ewwel ħaġa nindmu. Dan huwa l-parir il-kman ta' Ġesu. Kun żelus mela u indem. Ma tistax inti tkun ħabbriki għal Alla meta inti qed iġġor miegħek pis ta' dnub il-mhux maħfur. Dnub li inti qed tirrepetih regolarment. U m'intix lest li dak id-dnub tqaċtu, tmewtu, toqtlu minn ħajtek. Kun żelus mela u indem. Il-kmand ta' Sidna Ġesu Kristu. Ta' dak illi n-nies qodditu bħala bġnun, bħala insensat, appuntu għax kien żelus. L-istess Apostlu Pawlu wkoll jikkmandana inkwantu il-żelu tagħna. Rumani 12, vers 11 jgħidilna kunu mħeġġin, il-kelma propja hija kunu żelużi bla ma tintelqu, ġifieri mhux għal ftit tal-ħin, mhux f'okkażjoni speċjali,
mhux f'xi staġun u l-bqija tas-sena. Kunu żelużi bla ma tintelqu bħala regola ġenerali ġifieri. Mixowlin fl-ispirtu taqdu lil mulej. Titqabel infatti lil dawk li huma mexxejja fil-Knisja jgħidilhom min imexxi għandu jmexxi biż-żelu. Kelma propjament għalija. Għaliex jekk il-mexxejja mhumiex żelużi, mhumiex imqanqlin għal Alla, x'timmaġinaw li jkunu dawk li jimxu warajhom? Allura naħseb jiena hija fundamentali għal darb'oħra n-neċessità li intom titolbu għal dawk li għandhom awtorità fil-Knisja Evanġeliċi f'Malta. Itolbu għalina sabiex nibqgħu mqajmin, ikollna dik il-viżjoni, ikollna dak l-aptit spiritwali, dak l-aċċ għall-ġustizzja, dik il-ħeġġa biex navvanzaw is-saltna talla, illa għaliex jekk aħna reqdin il-kongregazzjoni tagħna ħajkunu wkoll reqdin. It-tieni motiv, it-tieni raġuni għalfejn it-tieni raġuni li meta nikkonsidrawha għandna noktru fiż-żelu hija propjament l-eżempju ta' Ġesu Kristu. Narġa' ngħid. Ġesu li aħna nżommuh bħala l-mudell tagħna li kemm il-darba qalilna bħalma għamilt jiena s'għamlu intom. Imberkin intom jekk tagħmlu dak li rajtuni nagħmel jiena. Ġesu mexa f'dik l-umiltà, f'dik il-kumpassjoni, jagħmel kull fejn mar jagħmel il-ġid b'żelu kbir. Għandna l-eżempju tiegħu, pereżempju, wara li nadda fit-tempju mill-abbużi, l-lut minkejja r-reliġjożità tagħhom, qalbu t-tempju Talla, d-dar tat-talb, qalbuha f'dar tan-negozju. Ibijaw il-bejjem bi prezz 4 darbiet iżjed minn normal, araw l-introjtu l-lieħ tagħhom għaskapitu tal-fqir. Għax hekk il-fqir kien ħarufa ċkejkna kien jgħidulek mhix tajba x'għandha difett. Tixtriha minn għandna. U Ġesu meta rada l-abbużi qabad il-ħbula u għamilhom sawt u hemm min jgħid l-iżbalja immemmu ż-żelu. In-nies jgħodduh bħala xi ħaġa inaċċettabbli. Ġesu qabad is-sawt, kiċċihom il-koll barru, għallhom tagħmlux id-dar ta' missieri dar tan-negozju. Iż-żelu għal Alla, Ġesu kien imħeġġeġ biex l-isem tal-Alla jkun magnifikat, ikun miżmun fl-unur propju tiegħu. Id-dixxipli meta Ġesu ngħadda fit-tempju mbagħad ftakru dak li nkiteb. Iż-żelu għal darek se jikkonsmani. Ġesu kien ikkonsmat, infatti rabja, dberen, ma setax jissapporti, ma tollerax il-ħażen. U forsi hawnhekk naraw kemm aħna ta' bilħaq żelużi. Kemm qegħdin nittolleraw il-ħażen, dik hija mistoqsija tajba. Kemm qed taħmlu l-ħażen? Fik innifsek, fil-familja tiegħek, fost sħabek fuq il-post tax-xogħol. Motiv ieħor għal żelu ta' vera, żelu aċċettabbli għal Alla, huwa meta aħna nikkonsidraw is-sakrifiċċju ta' Kristu għalina. Kristu għalfejn miet fuq is-salib. Kristu miet ovvjament biex jaħfrinna, biex jagħmilna preżentabbli għal Alla. Titu 2 vers 14 jgħidilna li Ġesu tal-li nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull illegalità, minn kull diżubbidjenza tagħna u jippurifika għalih innifsu poplu bħala possess tiegħu, poplu li jingħaraf li hu tiegħu b'mod pekuljari. Mhux għax nilbsu differenti ma' ħadd ieħor, mhux għax għandna xi badge jew xi salib tad-deb jew tal-injam ma' onqna, ninarfu għaliex huma żelużi għall-opri tajba. Aqra. Titu 2 vers 14. Ġifieri l-iskop kollu għalfejn l-inkarnazzjoni, għalfejn li bent Alla ġie u għammar fostna fl-umiltà, għalfejn għadda minn dik il-passjoni u l-mewt fuq is-salib biex ikollu poplu żelus għall-opri tajba. U jgħaf hemmhekk l-Apostolu Pawlu. Fatti jgħid tal-ħwejġ issa rridek li titħaqqaq fuqhom u nixtieq iva nirrepetihom. L-iskop għalfejn Alla sejħilna fis-saltna tiegħu huwa biex aħna nkunu sinjuri fl-opri, nkunu niswew, nkunu melħ li mellaħ, mhux melħ li qata.
mhux mel li tilef imluħitu. Nkunu dawl illi mhux miżmum taħt is-sodda jew taħt mod, imma miżmum fuq l-stand. Il-Lut kellhom l-użanza ovvjament l-imnara titpoġġa jduli intom kellhom l-stand f'nofs il-kamra biex min jidħol ikollu d-dawl. L-iskop għalfejn neżisti jiena bħala Kristjan biex indawwal il ħaddieħor, biex inqanqal aptit fuq ħaddieħor bid-diskors tiegħi. Pawlu jgħidilna ħalli d-diskors kun bil-melħ. Dak huwa l-iskop kollu. Inkunu żelużi wkoll għal Alla meta narfu u nifmu u onestament nemmnu fl-importanza tal-Ministeru ta' kull wieħed u ħadha minnha. Huwa importanti. Dak li aħna nagħmlu għal Kristu huwa importanti, tant importanti. Ġesu jgħid li imqar tazzelma kiesħa, mogħtija f'ismi lil wieħed minn tad-dixxiepli tassew ngħidilkom ma titlifx il-premju tagħha. L-importanza tas-servizz. Pawlu fil-bidu tal-Ittra Rumani jgħid jiena obbligat, għandu d-dmir sagrosant qed jgħid, obbligat lil Griegi u lil Barbari lejn kull tip ta' nies ġifieri, kolti jew mhumiex, sew lejn l-orrif u kemm lejn dawk mhux orrif, għalhekk daqskemm jiġi minni, daqskemm jiddependi fuqi, jiena predispost, jiena dejjem imħejji sabiex inxanda l-Evanġelu lilkom li qegħdin Ruma wkoll. Pawlu l-viżjonarju sejħlu jiena, li kellu dejjem għajnejh mixħuta li lim mix-xafaq. Is-Alla tagħna pajjiż ċkejken. Pajjiż ċkejken. Imma x'in tibda timxi minn raħal għal ieħor tara infatti huwa kbir. U hawn ħafna nies x'nilħu. Kemm aħna żelużi. Kemm ta' bilħaq qegħdin nifmu u nammettu fil-qalb ta' qalbna illi l-evanġelizmu, l-fatt li aħna qegħdin ngħaddu l-Evanġelju, nintroduċu n-nies il-ħaddieħor, huwa xogħol importantissimu. Kif jistgħu jemmnu jekk ħadd ma jxandrilhom u kif ixandru jekk ma jkunux mibgħutin. Ġesu bagħatna fis-soċjetà tagħna stess, però jekk aħna ngħidu illi bil-Vanġelu mingħajru il-bniedem xorta waħda jista' jmur il-ġenna, erezija kbira, allura żelu ħajkollok? Mu ħajkollok żelu ta' xejn affattu. Kristjan tal-isem, isejħlu dak jiena. Raġuni oħra illi tista' twassalna għal aktar żel huwa Kristjan żelus taraħ ferħan. Għax tant huwa mixħud fuq ħaddieħor u għal ġid ta' ħaddieħor illi nesa li hu nnifsu. Ara persuna mdejqa. Persuna mdejqa hija persuna tant hija kkonċentrata fuq anfisha. Jien. X'ħan akkwista, x'ħan iddobba, kif inhu ta' vantaġġ għalija, kollox jien. Kristjan żelus għal Alla huwa moti, iddedikat. U propjament dak il-Kristjan illi obda l-inġunzjoni tal-Apostlu Pawlu fejn qal offru lil ġisimkom stess bħala sakrifiċċju ħaj. Ġifieri sew jekk ħajja jew mewt għalija li ngħix huwa Kristu. U hemm huwa iż-żelu tagħna, il-pjaċir, il-lena, l-kuntentizza li l-Kristjan iddedikat jesperjenzja fil-ħajja tiegħu. Mattew 25 f'waħda mill-paraboli magħrufa ta' Ġesu lil għaddej fidil, is-sidu jgħidlu offi għalik għaddej tajjeb u fidil, inti kont fidil fi trid ħwejjeġ, jiena se nagħmlek sit fuq ħafna ħwejjeġ. Idħol fil-ferħ ta' sidek. Kristjan huwa bniedem li ħadem, stinka, tabat, u jiena ma stax nimmaġina li dan illi tabat tant għamelek bil-geddum jew b'nofs qalb. Kien ferħan u sidu taħ li esperjenzja ħafna aktar ferħ. Idħol fil-ferħ ta' sidek. Meta naqraw skrittura, wara kemm intom għandkom xi ktieb li qegħdin taqrawh
qed jaqra s-salmi, qed jaqra l-tib ta' slaten. Tajb, niltaqgħu fl-iskrittura ma' personaġġi li kienu żelużi għal Alla. Ma nistgħux nikkonsidraw wieħed, però nistgħu nsemmu Finehas, Mose, Kaleb illi jingħad dwaru illi kellu qalbu serva lil Alla b'qalbu kollha. Minkejja l-kritika, minkejja l-fatt li għazzarda ħajtu, meta għall-arti għatajbu, Alla kapaċi għatijin, Alla wedilna dimxu morru u noħduha. U siħbu biss. U l-poplu qiegħed jikkomplotta biex ħaġġarhom. Appuntu, meta tkun żeluż, se taqla fuq rasek. Però fl-aħħar mill-aħħar ħanajd il-min iridu noġbu. Jekk inti tittoġob lill-erba' min-nies li qed tagħmilha magħhom, dawk għada ħatfittixhom ma ssibhomx. Għada pitata jridu nagħtu kont tagħna nfusna. Il-ħajja tagħna kif kienet investita b'imax żgħir jew investita b'riskju għal Alla. Li fl-aħħar mill-aħħar mhu riskju xejn. Ġesu jgħid li dawk kollha li ħallew djar u missirietom u omjietom u liedhom u elieqi dawn jirċievu mid-darba oħra, mid-darba iżjed f'din id-dinja u fil-ħajja li ġejja, il-ħajja ta' dejjem. Ġifi Alla qatt huwa midjun magħna. Kaleb kien żeluż għal Alla, David, Pawlu semmejnieh, ma nistax ma nsemmux l-Elija għax vera. Elija il-profeta li kien jgħix f'appostasija il-lut ta' żmienu kienu letteralment insewħ lil Alla. Insewħ. Tant kaxkru f'idolatrija, tant ħsibhom biex jaduraw pilastri u statwi muqżiża illi saħansitra nies kienu joffru trabi tagħhom jaħarquhom. Ġifieri r-reliġjon tal-biża. U l-lut kienu tkaxkru. Elija biss kien fadal ma' 7,000 illi biss kien jaf dwarhom mill-pajjiż kollu, inferxin l-awlim mal-pajjiż. Elija meta talab il-Alla walla wieġeb it-talba tiegħu u bagħat nar mis-sema u ħaraq il-sakrifiċċju tiegħu. U bekk wera li Alla u Alla l-ħaj. Però Elija ftit wara ħarab. Għax beża minn Ġeżabel li ħatoqtlu. U l-anġlu tal-Alla sabu fid-deżert rieqet u għal qajmu, għallu biex jiekol. Imbagħad il-mulej imbagħad daħal far jgħidlek hawnhekk u qat il-lejl hemmhekk u wara ġiet kelmet il-mulej u l-mulej qallu x'int tagħmel hawn Elija. Ftit ilu kien fuq il-muntanja tal-Karmel f'kompetizzjoni ma' 450 assis ta' Baal rebħilhom waħdu u issa qiegħed fl-ar mistoħbi beżan. Elija wieġbu lil Alla kont kolni ħeġġa l-kelma proprja kont żeluż. Kont żeluż għalmu li Alla tal-eżerċiti. Għax li Iżrael telqu l-patt tiegħek, abbandunaw il-patt, ġifieri, insew li kien miftija mill-Eġittu, ġarfu l-artali tiegħek, qatlu l-profeti tiegħek bis-sejf u bqajt jien waħdi. U qed ifittxu biex ineħħu l-ħajti. Elija tant żeluż hawnhekk narawh illi wara vittorja kbira, depressat. U Alla jerġa' jsaqsi u Elija jerġa' jgħidlu l-istess ħaġa ftit wara. Kont kolni ħeġġa, kolni żelu għal mulera tal-eżerċiti. Elija għandu ħafna xi jgħallimna fis-sens li Elija kien prattikament waħdu. Fajji sħiħ, dawk li suppost kienu miegħu kienu kontrih għax abbandunaw il-fidi ta' missirietom u l-idolatrija fil-pajjiż kienet lampanti. Elija kien waħdu u frattant kien raġel profeta żeluż għal Alla. Dana forsi ma jaqbel xejn mal-sitwazzjoni kontemporanja
illum il-ġurnata il-Knisja ta' Kristu mhux biss pajjiżna, anke barra minn Malta. Tixbaħ wisq il-dik il-ċanfira illi Ġesu ta' lill-Knisja tal-Laodikea. Kapitlu 3 tar-Rivelazzjoni. Fejn jgħidilhom jiena naf l-emil tiegħek u la int kiesaħ u lanqas sħun. Xtaqtek tkun kiesaħ inkella sħun. Aħjar tkun kiesaħ, aħjar tkun kontra Alla friżat ma trix taf balla milli tkun fietel. Fatti Ġesu jgħid hekk mela billi inti fietel. U la inti kiesaħ u lanqas sħun jiena se nagħqilek minn fommi. U l-kelma propja hija forsi daqsxejn qawwija jiena se nivvomtak minn fommi. Meta tkun qed tiekol xi ħaġa u tant ma toġbokx illi tkun titirremettija. Ġesu jaf, infatti huwa dak li qed miexi fost is-seba' kandelabri tad-deb, preżenti fostna jaf l-emil tagħna. U x'se jgħid dwarna? X'se jgħid dwarna? Kesħin? Sħan? Fietla? Int personalment żelus għal Alla. Jew imqar liċkeħ wejjeġ taron kbar u jisek qed tagħmlu pjaċir lill-Alla. L-eba li għaddew tkellimna fuq hekk hux vera. Aħna għandna bżonnu lill-Alla. Alla m'għandux bżonna. Int żelus għalih. Jew forsi kont żelus u m'għadikx u tara li ma jngħid qabad tinniżla. Ġesu jgħidlek indem. Kun żelus u indem. ħaterġa' tikseb l-ewwel imħabba tiegħek lejh. Huwa possibbli. Għalhekk irid. Għalli jagħtik il-grazzja biex terġa' tikseb l-art li inti tlift. Allura x'pass nistgħu nieħdu biex aħna ta' bilħa nkunu żelużi. Ejjew ninsew il-passat issa. Jekk hemm disfatti fil-passat, jekk hemm telfiet, jekk hemm għaru każijiet, għamilna affarijiet tal-mistija bħala Kristjani. Pawlu jgħid jiena issa ninsa l-ħwejjeġ ta' wara, ninsa l-ħwejjeġ tal-passat. U nifissa ħarsti il-qoddim fil-Filippin 3 vers 12. Jgħid jiena għadni mal-ħaqtux it-tmiem u laqas għaddi sir perfett, però nibqa' miexi biex infittex li naqbdu bħal mejn ukoll maqbud minn Kristu Ġesu. Aħna maqbudin minn Kristu Ġesu, maqbudin fi ħdanu, maqbudin fl-abbraċċ tiegħu tal-imħabba tiegħu lejna. Kemm badnih il-Kristu però. Kemm aħna qegħdin nimxu qrib tiegħu tant li l-ħajja tagħna hija deċiżivament u irrevokabilment waħda li tirrifletti l-qdusija, l-ħniena, l-imħabba u l-fedeltà tiegħu magħna.